Dejjem kienet ix-xewqa tiegħi li nsirhom. Imma meta kont nimmaġina li l-nifsi bħala omm, ma kontx noħlom li ser ikolli tifel bil-kundizzjoni tal-awtiżmu. Hekk qalt inna Sefora Tabone, omm żagħżugħa ta' 24 sena, li d-dinja tagħha ddur madwar iċ-Kejken Diego. Diego għandu biss 3 snin u nofs, iżda l-enerġija li għandu hija waħda kbira. Meta kellu biss sentejn, ommu Mr. Diego ingħataw l-aħbar li binhom għandu l-kundizzjoni tal-awtiżmu. Kundizzjoni li għalkemm inviżibbli iġġib diversi sfidi mhux biss għaċ-Kejken iżda anke għall-ġenituri. Staqsejna lil Sefora x'ħasset meta ħadet l-aħbar. Itħitsju u xokk, hija xokk għax ma tkunx hija xi ħaġa li ma tkunx qed tistenna li ħad tiġi fuqek, nisimgħu ħafna fuqha, imma qatt ma bħal kull ħaġa oħra ma tistennix li ħad tiġi fuqek. Li tkun ġenitur hija sfida minn anfisha. Aħseb u wara tkun ġenitur ta' tifel bl-awtiżmu. Għandha l-isfidi tagħha Diego mhux bħal meta jkollok baby normali jeżin bil-mixja tiegħu ikun qed jilħaq il-milestones tiegħu normali, inti qishek tibda iktar ma jikber iktar qed isir indipendenti. Diego mill-banda l-oħra pereżempju għadu mhux poti trained, għad irid f'ċertu wikel pereżempju jrid lajnuna biex jiekol. Għalkemm kapaċi jimxi imma jkun iridek terfaw. Fit-triq pereżempju jibża ħafna jimxi Diego forsi anke l-ħsejjes u affarijiet hekk. Sense of danger ma teżistix. What's that? Fortunatament, Sefora kisbet ħafna appoġġ kemm iċ-ċentru tal-ħarsin ta' tfal fejn kienet tibgħat lill-bina, mill-iskola, mill-post tax-xogħol tagħha u naturalment mill-familji. Allum żagħżugħa waħda mill-akbar sfidi hija s-soċjetà. Dan għaliex ikun hemm min jgħaddi kumment bla ma jarbel kliem sew. Episodju li weġġel lil Sefora kien meta darba marret tixtri l-uniformi tal-iskola ta' bina. Meta staqsejt jekk forsi kienx hemm xi daqsxejn quiet room biex użaha Diego, ovvjament l-ħanut ma kienx attrezzat u għamlilna s-sitwazzjoni dak il-ħin diffiċli immens. Li jiena nixtieq inqajjem awareness ukoll li bħal m'aħna li hu tajjeb immens. Bħal maħna niprovdu rampi għal min juża siġġu tar-roti li again huwa tajjeb ħafna. Għaliex m'għandux ikollna spazji adekwati għal tfal li għandhom l-awtiżmu li hija diżabilità wkoll f'post f'ħanut fejn inti qed tikkejterja għat-tfal. Sefora qalet li għalkemm hawn ħafna għarfien dwar il-bżonnijiet ta' tfal bl-awtiżmu. Wieħed għandu jżomm f'moħħu wkoll l-isfidi li jaffaċċja l-ġenitur. Fosthom li festensif li wieħed irid jieħu dan sabiex ikun jista' jieħu lil uliedu bl-awtiżmu għat-terapija meħtieġa u l-bżonnijiet li jridu jistaqsu għalihom qabel ma jibatu lil uliedhom f'xi ambjent ġdid. Allura Sefora, ġili tħossa li ma tistax tkompli sejra hekk? Kuljum tħossok illi fl-aħħar tal-ġurnata speċjalment. Il-ħsib tiegħi jkun ma niflaħx iktar għajjejt ma nafsi nagħmel. Imma x'intħares leħu terġa' tiġik is-saħħa kollha. Kif qed lek Diego jfisser ħafna huwa kollox, allura laqas tgħaddilek minn moħħok illi tgħid daqshekk mhux ħa nagħmel xejn iktar għalih, tibqa' tiġġieled kuljum biex fl-aħħar mill-aħħar ittieħ l-aqwa ħajja possibbli li tista' ttieħ. Idħol fuq one.com.mt